Fl-aħħar tal-2016, l-Awtorità tal-Ippjanar nediet l-iskema Ir-Restawra Darek biex tassisti fil-restawr ta' djar antiki fil-qalba tal-bliet Urħula Maltin u Għawċin. Permezz ta' din l-iskema first-time buyers ta' proprjetà f'żona ta' konservazzjoni u sidin ta' binjiet skedati grat 1 u 2 applikaw għal-fondi biex jirrestawraw il-proprjetà tagħhom. U bekk issebħu pajjiż. Kien allokat budget ta' 8 miljun euro. Il-fondi għal din l-iskema jiġu mill-proċess ta' regolarizzazzjoni li jagħti lis-sidien ta' proprjetà privata opportunità ta' darba li jirregolarizzaw il-binjiet tagħhom. 70% ta' dawn il-fondi huma allokati għal Ir-Restawra Darek. L-iskema kellha tingħala qabel iż-żmien minħabba r-rispons kbir mill-pubbliku. L-Awtorità rċivet il-fuq minn 800 applikazzjoni. L-akbar ammont ta' applikazzjonijiet ġew mill-lokalitajiet ta' Taslima b'64 applikazzjoni, Ħaż-Żabbar b'48 applikazzjoni, il-Belt Valletta b'46 applikazzjoni, Iż-Żejtun b'44 applikazzjoni u Birkirkara b'40 applikazzjoni. Fost l-applikanti kien hemm 327 minn first-time buyers li xtraw binja antika, 37 minn sidin privati ta' binja skedata grat 1 u 2 u 9 minn kunsilli lokali li assistew persuni vulnerabbli biex japplikaw. Wara s-suċċess Ir-Restawra Darek, illum qed inniedu din l-iskema għal darb'oħra. Għal din id-darba il-budget żdied għal 10 miljun euro, 2 miljuni iktar mis-sena l-oħra. Il-fondi ser ikunu mqasmin hekk. 7 miljun u nofs euro għal applikazzjonijiet għal restawr minn sidin ta' binjiet privati, f'żoni ta' konservazzjoni urbana u binjiet skedati grat 1 u 2. Miljun euro għall-applikazzjonijiet minn persuni bi bżonnijiet speċjali. Miljun euro għall-applikazzjonijiet minn anzjani tal-fuq minn 65 sena. U nofs miljun euro għall-applikazzjonijiet għall-binjiet ta' għaddiet volontari. L-applikazzjonijiet jintlaqgħu sa 28 ta' Ġunju. Iżda l-iskema tingħala qabel jekk l-Awtorità tirċievi applikazzjonijiet għall-fondi allokati kollha. Permezz ta' Ir-Restawra Darek, l-Awtorità tal-Ippjanar ser tkompli tgħin biex issebbaħ pajjiżna.